L-awtorità tal-ippjanar għamlitha ċara li m'għamlet ebda bidla fir-regolamenti li jirregolaw is-sinjali tal-ħwienet. Għaldaqstant kull min kien eżentat minn ħlas ta' permessi se jibqa' eżentat. Rif il-għaxaq mill-awtorità għall-ippjanar stqarr li l-avviż legali l-ġdid dwar il-billboards u r-reklamar ma jaffettwax il-permessi maħruġa diġà għaliex dawn jibqgħu validi. L-avviż legali l-ġdid f'dawk li għandu jirrigwardja il-shop front u t-tabelli tal-ħwienet baqa' bażikament l-istess u anke hemm xi eżenzjonijiet. Jekk l-avviż legali ta' qabel kien jitlob li jkollok permess biex ikollok tabella tal-ħanut, l-avviż il-ġdid jagħmel l-istess provvedimenti, ġi ma nbidel xejn. Ta' min ifakkar ukoll li dawk il-ħwienet illi kien diġà kellhom permess li jagħmlu t-tabella tal-ħwienet bħala shop front, dawk il-permessi ma jittifsux, ġifir il-permessi jibqa' validi. L-awtorità tal-ippjanar qed tagħmel dan il-punt ċar wara li fl-aħħar jiem kienu diversi dawk li rabtu l-bidliet fir-regoli tal-billboards ma' dawk tas-sinjali u qalu li għalhekk kien se jkun hemm xi tariffi ġodda. Filwaqt li ċaħad dawn l-allegazzjonijiet għaxa għamilha ċara li l-avviż jiffaċilita l-infurzar tal-awtorità biex dawk il-billboards illegali li s'issa ma sar xejn dwarhom jitneħħew. L-avviż legali li għamelu illi għamilha aktar ċara lill-awtorità biex tkun taf li ma huma dawk il-billboards li huma illegali jew le. Allura l-awtorità qiegħda f'pożizzjoni aħjar biex tkun tista' tenforza dan l-avviż legali. Jiġifieri il-billboards li huma pereżempju ta' periklu għat-traffiku, billboards li huma eyesore li jostakolaw pereżempju anke views ta' bini storiku, eċċetera. Mill-aħħar stħarriġ li sar jirriżulta li f'pajjiżna hawn madwar 488 billboard li minnhom kważi 300 huma illegali. Dawn se jibdew jitneħħew ftit ftit fil-ġimgħat li ġejjin.